donnu drajna li jissa naqbdu t-telefon, nċemplu, nordnaw, xie ordni u jġibu jirna wara l-bib ta' d-dar. Konna strumentali dal-istazzjon li ħajjarna li l-eluf ta' Maltin u Awċin biex jibqaw id-dar, ħalli jihdu s-servis ta' delivery u r-nexxiet. Illum għaw ħafna minnkom li issa drajtu din is-sitwazzjoni u drajtu kol din is-sistema li tordnaw dak li tixtiequ u jaslilkom wara l-bib tad-dar tagħkom. Ħafna huma dawk li jgħidu nixtieq il-nordna l-laħam, imma kultant hawn min jgħidlek imma l-laħam kif jista' jiġi għandi u ma jiġrilu l-ebda ħsara. Bib tiegħi llum għandi soluzzjoni. Il għaliex grazzi għal Instant Food qegħdin jagħtu offerta speċjali fuq laħam iffriżat ta' kwalità imma. Araw daqsxejn din l-offerta li għandi għalikom illum. Fil-fatt fuq il-mejda fl-studios tagħna għandna dan il-laħam bnin u tajjeb, fil-fatt għandna wkoll il-koxox tat-tiġiġ, mbagħad għandna wkoll is-sider tat-tiġiġ. Koxox, aktar koxox ta' t-tġieċ għallaj bire kif jistaw jħed ijat jara verament zbieħ madda għata jintinduna illi huwa laħam ta' kwalità. Mbagħad għal dawk li jħobbu l-laħam għanna il-braġoli mimlijin, għaraw da' xie xie ġmil, braġoli mimlijin. U għanna il-pork chops illi bla dubju ta' xejn naf li għaw ħafna minnkom verament ħobbuhom. U ma jistax jonqos illi ma din l-offerta ikonna wkoll it-salzett Malti. Araw daqsxejn xi ġmiel, naqra salzett Malti ta' veru. Dan kollu għal prezz ta' 40 euro biss. 40 euros u nġibuhomkom id-dar friżati. Imma l-kwalità hi dak li qegħdin taraw propju bħalissa fil-filmat. Però mhux biss, jekk iċċemplu minnu fih fuq 7907-2369, 7907-2369, intukom ukoll offerta speċjali għal dawk li ħajċemplu issa, borża chips b'xejn, borża chips b'xejn kbira kif jista' wieħed qiegħed jinnota. Tajjeb. Fil-fatt hija ta' 2 kilos u nofs din il-borża chips. B'xejn ma' din l-offerta. Wow! Għajdu li daqsxejn min ħajtikom din l-offerta. Mela x'qegħdin tistennew ċemplu minnu fih fuq 7907-2369, 7907-2369, ordnaw din l-offerta. Tkunu qegħdin tgħinu l-istazzjon tagħna F Living Channel u waslu wilkom id-dar free delivery. Imma mhux biss, apparti li qegħdin tukom prezz speċjali ta' 40 euro għal dan kollu illi qegħdin taraw fuq l-iscreens tagħkom, għandkom il-borża chips b'xejn ukoll. X'qed tistenna, ċempel issa ħalli nġibulkom dan il-laħam frisk u bnin id-dar, iffriżat, però ta' kwalità. Għandkom it-tiġiġ, is-sider tat-tiġiġ, il-koxox tat-tiġiġ, għandkom ukoll il-pork chops, għandkom il-braġoli mimlijin u għandkom it-salzett Malti. U mbagħad biex tikkumplimenta kollox għandkom iċ-chips li hija tal-żewġ kilos u nofs. Grazzi illi qegħdin iċ-ċemplu. Ħaċċemplu u ħatibqgħu iċċemplu biex tgħinu lil dan l-istazzjon.